L-eks mexxej laburista Joseph Muscat kellu diskussjonijiet mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol biex jinvolvi ruħu fi proġett li permezz tiegħu it-tim Malti jikkompeti fis-Serje C tal-Italja. Jidher li fl-aħħar jiem kien hemm laqat bejn Muscat u uffiċjali tal-MFA. Jiem wara li fl-aħħar diskors tiegħu Joseph Muscat iddikjara li se jkollu rwol attiv fl-amministrazzjoni sportiva lokali. Il-ġimgħa fil-jum li ħarġet din l-aħbar l-MFA ppreżentat il-coach il-ġdid tat-tim nazzjonali, iżda l-President tal-MFA Bjorn Vassallo għamilha ċara li ma xtaqx jitkellem dwar suġġetti oħra. Din il-press conference ġiet majta purament biex inħabbru dan il-pjan tekniku u l-ebda affarijiet oħra illi aħna bħala familja tal-futbol ma jinteressawna. Dan fid-dawl li s'issa l-klabb Malti fl-Italja għadu lanqas ġie approvat. Fl-aħħar ġimgħa ħarġu wkoll xnijat li Joseph Muscat xtara postu f'din l-inizjattiva tal-MFA billi allegatament qassam miljun fondi mill-beħ tal-passaporti biex ikun finanzjat dan il-proġett. Din il-mossa ta' Joseph Muscat tasal wara li kellu jirreżenja mill-kariga ta' Prim Ministru kif tilef il-fiduċja interna tal-kabinett. Kawża tal-iskandli qrib Kastilja brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja li l-Muscat fallilu wkoll il-pjan li jieħu kariga għolja fih dan l-Unjoni Ewropea. Intant ħafna nies involuti fl-isport jinsabu urtati għal fatt li l-Prim Ministru Robert Abela naqas milli jpoġġi Ministru responsabbli speċifikament għall-isport.